Mohammed Keita mill-Mali ta' 25 sena li jgħix il-Ħamrun inżamm arrestat fil-faċilità korrettiva ta' Kordin dan hekk kif tressa l-qorti wara li l-erba' allegatament weġġa' gravi persuna oħra f'argument fil-Ħamrun. L-argument seħħ il-erba' għal ħabta 11 ta' filgħodu fejn meta beda l-argument intalbet l-assistenza l-pulizija li waslu immedjatament fuq il-post u arrestaw lir-raġel. L-imputat ġie akkużat ukoll li rreżista l-arrest u allegatament kien qed iġorr sikkina jew strument li jaqta'u bil-ponta. Keita kien akkużat ukoll li kiser il-paċi pubblika waqt l-allegat argument. Għall-akkużat der l-avukat tal-għajnuna legali Daniel Attard fejn ma talabx għal ħelsien mill-arrest tal-akkużat. L-imputat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġġuba kontrih. Charlene Gatt ta' 37 sena minn Ħażebbuġ inżammet arrestata wara tresqet il-qorti akkużata li kisret 5 kundizzjonijiet ta' libertà proviżorja mill-qorti. Fil-qorti l-prosekuzzjoni spjegat li l-arrest seħħ l-erba' wara li marret fl-asta tal-Pulizija ta' Ħażebbuġ. Ġie spjegat li fit-8 ta' Ġunju li għadda mill-qorti hija ingħatat kundizzjoni mill-ħelsien mill-arrest biex tiffirma kuljum fl-asta ta' Ħażebbuġ. Iżda hija qatt ma marret tiffirma. Fil-qorti intqal ukoll li l-imputata għamlet ċar rikovera tal-isptar, iżda dan kien bejn Lulju u Awwissu. Id-difiża talbet għal ħelsien mill-arrest tal-akkużata, hekk kif ġie argumentat li hija għandha residenza fissa u għandha kundizzjoni medika f'għajnejha. Il-qorti mmexxija mill-Maġistrat tal-Assa Donatella Frendo Dimek ċaħdet it-talba għal ħelsien minħabba li l-imputata ma tgawdi l-ebda affiddibilità u għandha il-kondotta ikkulurita. Il-każ ġie differit, hekk kif il-prosekuzzjoni tippreżenta aktar evidenza f'dan il-każ. Il-każ se jkompli nhar l-erba' li ġej fejn se tingħata s-sentenza.